Yeah. Kelli nifqa drift fuq fajla les naħbat għalija. Naf li kif trattajta ma kienx l-aħjar għalija. Klim li ma fissirx jirrepeti fil-memorja. Kienem ħafna li rid ngħidlek u f'biżejjed ħin. Ħsibt li kelli kollox kont iħossni l-aktar waħdi. Issa wis tard biex tħallini nżommok fidi u jaf indaħħal banda f'dil biċċa l-rida. Taf li serja nitfa' mjus fuq in-nies. Taf li nsejta arkaj fuq l-ismijiet. Fej qegħdin in-nisa xbajt niġri wara tfajliet. Għala zobbek mhux lesta qiegħed wara l-bib. Nistenna nieħu l-lixka qabel id-deb vera. Xċuċi familja tuni mħabba bħal tagħha. Inkun marit mejjed biex ma naħsibx fuqha. Mort minn għala zobbi għan nitlob li tħobni lura. Nistqar minix biżejjed imma titfa' t-tort fuqha. Vera onesta jew giddieba. Vera rrid nara ħerwina. Vera matur jew diffiċli nara fid-differenza bejn ngħid li nħoss u ngħid li trid tisma'. L-ikbar gidba. U jekk vera mħabba mela skirt fuqha. U jekk vera ritta mela kbejt fuqha. U jekk vera ġbitni mela ktibt fuqha. U jekk vera tallim mela tkellimt fuqha. U jekk vera teżisti għal